Biex il-ġurnalisti jkunu kredibbli u jaqdu r-rwol siwi tagħhom fis-soċjetà jeħtieġ li jkunu etiċi. Dan huwa ħsieb li xpruna r-reviżjoni tal-abbozz ta' kodiċi etika għall-ġurnalisti. L-awtonomija u r-responsabilità tal-ġurnalisti, il-konfidenzjalità tas-sorsi, il-fastidju tal-persuni fiċ-ċentru tar-rapportaġġ, il-privatezza u r-rapportaġġ ta' disgrazzi u reati huma uħud mill-oqsma li dan l-abbozz jipprova jirregola. L-abbozz tal-kodiċi etika riveduta kienet diskussa mill-edituri u l-ġurnalisti tal-Kmamar tal-Aħbarijiet kollha ta' Malta fil-binja tal-Parlament f'seminar ta' konsultazzjoni organizzata mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin. Fid-dawn li d-definizzjoni ta' ġurnalist f'pajjiżna mhijiex waħda stabilita u hija pjuttost wiesa tant li tinkorpora l-bloggers, l-abbozz u maħsub li jirregola l-Kmamar tal-Aħbarijiet kollha li jirrapportaw fil-mezzi kollha tax-xandir. Għalkemm ma kienx hemm kunsens dwar il-punti kollha, l-edituri u l-ġurnalisti lkoll tkellmu b'sens urġenza li jeħtieġ li jittieħdu passi immedjati biex il-professjoni tal-ġurnalist terġa' tingħata l-ħajja u s-saħħa li għandha tgawdi f'soċjetà demokratika. B'mod unanimu l-edituri semmew il-problema ta' nuqqas ta' finanzjament u l-midja soċjali bħala l-ikbar żewġ theddidiet tal-ġurnaliżmu serju. Bl-immedjatezza u l-kompetizzjoni jkunu żewġ elementi oħra ta' xkiel għal stejjer maħduma u miktuba bil-galbu. L-editur tal-Malta Today, Xavier Balzan, sostna li l-ġurnalisti huma taħt teddida reali, fejn minħabba realtajiet ta' midja soċjali u blogs, il-gazzetti, bulettini u portals saru inqas popolari u influenti. Fil-waqt li ċermen ta' One, Jason Mikallef, stqar li l-ġurnalisti li għandhom għal-qalbhom ix-xogħol etiku għandhom jiddistakkaw ruħhom minn ġurnalisti u bloggers li jiktbu b'aġenda ta' mibeda għaliex dawn ma jagħtux ġieħ lill-professjoni. Mikallef appella għal iktar aħbarijiet varjati li jmorru lil hemm il-politika. Carmen Sammut, akademika u ex-xandara li faslet l-abbozz tal-kodiċi bil-kontribuzzjoni ta' diversi edituri u ġurnalisti, saħqet li l-konsultazzjoni hija l-bidu ta' proċess li jsaħħaħ l-irwol tal-Kummissjoni tal-Etika tal-Midja u tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li s'issa m'għandhom l-ebda saħħa amministrattiva ħlief li jwidbu lill-ġurnalisti li jaġixxu b'mod mhux etiku. L-integrità u rispett lejn l-udjenza u l-qarrejja se jkunu fil-qalba tad-diskussjoni dwar l-abbozz tal-kodiċi tal-etika ġurnalistika li għandha tissokta fil-jiem li ġejjin.